Fit-triqat biżlin todwa griża fejn kulħadd qiegħed itellaq biex jasal kmieni x-xogħol. Rajtek qed tittewweb tomod ħelwa, rajtek taħseb għajnek deru mitlufin ukoll. Morsilt wiċċi minn kuħsib li kelli nar taħat kif għadda jiġrajt għaddej minn ġewwa l-ħġieġ. Waqt li ullejt ċarek u rejt snienek u bidejk missejt ġuftejk ma nafx għaliex. Xtaqtek tħares lejja tgħid li jinsa kull met taħseb itla miegħi nerġa' nieħdok taħt il-friġ. Iżda roti tan-negozju nar ta' tnejn filgħodu jaqdu jduru ma jiqfux. U tisma' min ipaqqax mill-ħolm tal-lejl ta' qabel għalkemm ħolm kbir u sabiħ ma ftakrux. Min jaf jilbes maskla tnejn filgħodu qabel jisbaħ bniedem tajjeb qatt ma għamel xejn ħażin. Tazza kafe taħraq xoffa ħamra tleq fid-dawl ta' kaferjal l-avukata tħobbu fin. Mhux bħal dak li ħannof stanar barra biex iħares ġo vetrina ta' ħanut. Ifittex waħda bħalek li ġabitu isu iblaħ nesa kollox u jaff għaliex. Xtaqtek tħares lih waqt li jinfixel forsi tgħidlu jaqaf jaħseb terġa' tieħdu taħt il-friex. Sentejn ilu f'widin tinfaħ kliem lillum keffin fiskiet. Bidek jisħa fuq ħaddejja. Sammart li bewsa qabel qbadna t-trejn tas-sitta lejn Berlin. Iżda roti tan-negozju nar ta' tnejn filgħodu jaqdu jduru ma jiqfux. Tisma' min ipaqqax il-ħolm tal-lejl ta' qabel għalkemm ħolm kbir u sabiħ ma ftakrux. Aħdar fil-ġemp ta' triq hemm xi li beslok bil-maqlub mitluf jitkellem mal-kelb. Sentejn ilu f'widin tinfaħ kliem lillum keffin fiskiet. Mill-ħolma tal-lejl li għadda fadal biżdel ta' mawra li minn Praga waslitna sa Berlin. Iżda roti ta'